Il-volontarjat huwa xi ħaġa mill-isbaħ li tagħti l-ħin tiegħek biex tgħin lil minnu fil-bżonn jagħtik sodisfazzjon. Għalkemm hemm min jagħżel jagħmel il-volontarjat fil-komunità f'xi għaqda jew inkella ma' xi partit politiku, hemm ukoll min jagħżel li jagħmel il-volontarjat mal-protezzjoni ċivili. L-erba' wara nofsinhar 88 rekluta ġdid ingħataw il-ġurament bħala volontiera mal-protezzjoni ċivili. B'kollox dawn il-volontiera jingħataw sena taħriġ biex f'każ ta' emerġenza ikunu jistgħu jassistu lil membri tal-protezzjoni ċivili. Tkellimna ma' waħda minn dawn il-volontiera. Kien xogħol li dejjem jogħġobni naraħ il-nies li jgħinu l-minu fil-bżonn u għalhekk ddeċidejt illi nkun waħda minnhom jiena wkoll. Tkellimna wkoll ma' Alexander Vassallo li ilu volontiera mal-protezzjoni ċivili għal dawn l-aħħar 8 snin. Jitkellem dwar l-esperjenzi li jibqgħu stampati f'moħħu. Kma mart tan-nar ovvjament huma xi ħaġa li tara diżastru kbir quddiem għajnejk. Dejjem huwa tajjeb illi tisma' mill-uffiċjali tiegħek biex ovvjament ma jkollokx inċidenti miegħek u ma' sħabek li ovvjament postijietek tista' tweġġa'. Dawn ir-rekluti l-ġodda ingħataw il-ġurament bħala volontiera mill-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallija. Il-Ministru Manuel Mallija irringrazzja lil dawn il-volontiera talli għażlu li jagħtu l-ħin tagħhom lis-soċjetà. Il-Ministru qal ukoll li issa dawn il-volontiera la darba tad-diliġi fil-Parlament se jkollhom id-dritt ukoll li jissieħbu f'union. Il-Ministru temm jgħid li l-pajjiż jinsab grat għax-xogħol li jwettqu.